Din hija l-5 sena konsekuttiva li priġunieri mill-faċilità kurattiva ta' Kordin qegħdin jaħdmu u jsajru l-qaq tal-ġimgħa kbira biex imbagħad ibjawhom lin-nies minn quddiem il-ħabs stess. Sigrit tiegħu kulħadd iżommu. Però nagħmluhom daqsxejn bħal nafsu daqsxejn fejn bl-iskwanċ u hekk. Ntuhom daqsxejn buti ħalib imma tifhem biex inkunu sodisfatti u n-nies ikunu daqsxejn kuntenti. Din is-sena l-flus li se jinġabru mill-beħ ta' dawn il-qaq se jmorru għal Puttin Hookers. Bejn il-bieraħ u llum 8 priġunieri lestew u bijaw mal-1050 qaqa tal-ġimgħa kbira u sal-ħadd iridu jlestu u jbijaw ħafna aktar. Dan ifisser xogħol kontinwu kemm għal dawn il-priġunieri u anke għaż-żewġ gwardjani li qegħdin jgħinuhom. Huma stess iħossuhom proud speċi li qed jagħmlu xi ħaġa għal ħadd ieħor, speċi s-soċjetà iżjed talhom fin-negattiv, hemm pożittiv ukoll fihom. Dan sar issa appuntament ta' kull sena. Huma nies għandhom qalb soċjali wkoll u fejn jidħol mard joħorġu all out biex jorganizzaw u jieħdu pjaċir magħna nagħmluhom biex jinġabru fondi għal dal-ġest sabiħ li qed nagħmlu għal Puttin Hookers.